Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg der skomdu għall-aħħar jitkellem dwar id-deputat tiegħu Albert Buttigieg wara li dan tal-aħħar f'intervista mat-Times kixef gidba tal-kap. Dan der ċar waqt li One News intervista lill-kap nazzjonalista barra l-Parlament it-tlieta filgħaxija. F'intervista mat-Times id-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg ikkonferma l-istorja ta' One News li kien hemm diskussjoni fejn fiha fost oħrajn Buttigieg intalab ma jikkontestax għal by-election biex jimtela s-siġġu parlamentari tal-Mibki Roberta Rigo. Dan sabiex minflok Bernard Gregg ikun jista' jagħti dan is-siġġu b'co-option lill-Viċi Kap Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone. Meta ftit tal-ġimgħat ilu One News affaċċja lill-kap b'mistoqsija dwar dawn il-manuvri dan sejħilhom asserzjonijiet fantastiċi. Nafu wkoll li tlabtu lil Albert Buttigieg ma jikkontestax il-by-election. Tiċħaddan? Mela, l-ewwel ħaġa ħnibda mit-tieni domanda hija asserzjoni għal kollox fantastika li qed tgħid illi jiena jew xi ħadd mill-partit talab Albert Buttigieg ma jikkontestax għall by-election. Madankollu hekk kif issa Albert Buttigieg bl-intervista mat-Times kixef il-gidba tal-kap, Bernard Gregg issa l-inqabad kien skomdu għall-aħħar jitkellem dwar il-kummenti tad-deputat tiegħu. Int akkużajtna b'asserzjonijiet fantastiċi meta għedna li l-Albert Buttigieg tlabtuh ma joħroġ. Madankollu dan il-bieraħ mat-Times għal mod ieħor għal id-diskussjonijiet kien hemm għaliex gdieb. Mu veru xejn. Għax qal. Mu veru xejn. Giddieb Albert Buttigieg. Mu veru xejn. Le, inti qed tgħid affarijiet li mhux veru qalu. Saħansitra l-ġurnalist kwotalu l-klim li qal Buttigieg mat-Times madankollu Gregg baqaj Mary issa huwa magħruf. Għali diskussjonijiet kien hemm, inti qed taħserzjonijiet fantastiċi. Mu veru xejn li qed tgħid inti. Insellimlek. Is-siġġu parlamentari li kiseb Buttigieg kien uġigħ ta' ras kbira għal kap Bernard Gregg u l-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif Buttigieg spiċċa ġab fix-xejn ix-xewqa tal-kap tal-partit tiegħu Bernard Gregg li jimlieħ bil-viċi kap tiegħu. Fil-fatt it-tfigħ tan-nomina minn Buttigieg ġiet interpretata minn bosta fil-Partit Nazzjonalista bħala sfida diretta lil kap Bernard Gregg.